Anzjani Furjaniżi għandhom posti żjed adattat fejn jinġabru jagħmlu attivitajiet bħal crafts u lezzjonijiet tal-kompjuter, minflok jaqgħu vizzji bħal logħob. Infatti madwar nofs il-popolazzjoni anzjana tal-Furjana tagħmel użu miċ-ċentru Florjana Senior Citizens, post li benefika mill-Corporate Social Responsible Program tal-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli. Il-koordinatur tal-Florjana Senior Citizens Publio Aġus spjega li l-għaqda hija mmexxija minn volontira. Waħda minnhom hija t-teżorir tal-proġett li spjegat id-differenza li għamlu il-fondi. Fost oħrajn ippermettew xiri ta' friġġ u cooker u setgħu jsiru dettalji li għamlu differenza bħal ngħidu aħna l-casing tad-dawl. Pereżempju siġġijiet kienu tal-plastik, għadhom tal-plastik imma speċi għamilnihom esajd biex ikonna anki function barra nkunu nistgħu nutilizzawhom u dawk tal-komdu għall-anzjad speċi li jkun soft u hekk. Għamilna l-uffiċċju, xtrajna xi affarijiet katleri hekk bħal plazzi u katleri u hekk. Iċ-ċerman tal-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli Silvio Xkembri tkellem dwar kemm huwa faċli li anzjani jaqgħu fil-vizzju tal-logħob minħabba l-ħafna ħin liberu jew uġigħ emozjonali li jirriżulta minn xi telfa. Fakkar fis-servizz ta' Helpline 1777 li mill-ewwel ta' April se jibda jaħdem 24 siegħa kuljum. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera qal li l-Gvern qed jaħdem sabiex ikabbar u jsaħħaħ l-industrija tal-logħob permezz ta' leġiżlazzjoni li tipproteġi kemm lill-operaturi kif ukoll lil min jagħmel użu mis-servizzi tal-operaturi. Il-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli tkompli twettaq ħidmietha f'diversi livelli. Għanna diversi ħidma l-futur li għedha pjanata fostom l-ewwel ħaġa li jridu nagħmlu hija importanti ħafna studju kemm realment hija problema hawn Malta l-problema tal-logħob sabiex nagħmlu studju wkoll on the ground u hemmhekk nkunu nistgħu naraw realment kemm hija dal-problema hawn Malta. Apparti minn hekk ħankunu qed nagħmlu ħidma oħra fosthom ħankunu qed nniedu dal-waqt scholarship ġdid fejn hemmhekk ngħinu wkoll l-istudenti li jridu jkomplu jestendu l-istudji tagħhom fuq ir-responsible gaming u hemmhekk ħankunu qegħdin noffru scholarship lil dawn l-istudenti. Apparti minn hekk qegħdin naraw ukoll il-possibilità li ninvestu wkoll f'rehabilitation center ġdid ġewwa Malta. U dawn huma jekk Alla jrid il-programm tal-futur ukoll ta' responsible gaming.